Wara li One News żvela mhux biss li Jason Azzopardi ma kienx ħallas it-taxxa għal 3 snin konsekuttivi fl-aħħar 5 snin u sar magħruf ukoll li fl-unika formula tat-taxxa li mela f'dawn l-aħħar 4 snin anqal dubji kbar, fl-aħħar jiem Jason Azzopardi ma ribiddel dak li kien iddikjarama tat-taxxa. One News jista' jiżvela li d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi inħakem minn paniku sħiħ wara li kxifna għawwaru u spiċċa ammetta id-dnub fiskali tiegħu. Dan hekk kif fil-waqt li qabel qal li ma qala xejn mill-professjoni legali anki jekk hu magħruf kemm hu avukat imqabbad, nhar it-tnejn li għadda daħħal formola ġdida tat-taxxa s-sena li fuqha anqal dubji kbar. One News kiseb dan it-tarif wara l-ġimgħa l-oħra kiteb lill speaker fejn skont il-liġi staqsa għat-tax returns ta' Jason Azzopardi. L-speaker kif inhu obbligat li jagħmel informa lid-deputat in kwistjoni l-media staqsiet tat-tax returns tiegħu imbagħad batilna li ngħata mid-Dipartiment tat-Taxxa. Jirriżulta li fl-aħħar sigħat One News irċieva korrispondenza ġdida mill-uffiċċju tal-speaker li fiha waslet informazzjoni ġdida dwar it-tax returns ta' Jason Azzopardi għall-2017. Fil-waqt li qabel kien qal li ma qala xejn, l-għada li żvelajna li f'dikjarazzjoni minnhom anqal dubi, Jason Azzopardi mar biex ibiddel kollox. Fil-fatt issa l-2017 Jason Azzopardi ma baqax jgħid li daħħal ftit mijiet ta' euro mill-Università l-onorarja parlamentari u xi dħul żgħar minn diffidenti biss. Issa qal li mill-professjoni legali dik il-kaxxa li qabel ħalla vojta mela li qala ftit aktar minn 23,000 euro. Imkejjen fid-Dar Ċentrali qalulna li s-saga tat-taxxa ta' Jason Azzopardi waslet biex l-istrateġisti ta' Bernard Grech għamlu pressjoni fuq id-deputat nazzjonalista li pritka tant fuq il-korrettezza ħalli jmur jikkoreġi l-affarijiet wara l-inqabad. L-istess sorsi fl-istamperija qalulna li fil-waqt li Jason Azzopardi kellu jaċċetta li jagħmel dan biex ma jidhirx ikraħ mal-esponenti tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil fosthom tar-Repubblika u l-Occupy Justice bat ifakkar lil dawn l-istrateġisti minn poġġa lil Bernard Grech, kap tal-Partit Nazzjonalista. Dawn is-sorsi qalu li Bernard Grech għandu jdejh marbuta u telef l-awtorità quddiem dan l-aħħar skandlu ta' Azzopardi hekk kif bħala Azzopardi u ma kienx ħallas it-taxxa. Fil-fatt Bernard Grech għamel żmien ma jħallas eluf ta' euro f'taxxa u għalhekk ma' One News ħareġ jiddefendi l Jason Azzopardi u tenna li l-każ huwa magħluq.